Il-Gżirjani ħadu dak li xtaqu. Kien dan is-sentiment li ħareġ minn bosta nies meta one user ħila lejn it-toroq tal-Gżira sabiex jieħu r-reazzjonijiet tan-nies dwar l-aħbar pożittiva ta' Manuel Island. Dan wara li l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li Manuel Island mhux se jinbena u jiġi żviluppat, iżda minflok se jingħata lura lill-pubbliku. Dan wara li l-midja aċċetta li jiġi terminat il-ftehim ta' konċessjoni ta' ċens li kien iffirma Gvern Nazzjonalista allura fis-sena 2000. Mal-mikrofonu ta' dan l-istazzjon kienu bosta li esprimew l-opinjoni tagħhom dwar dan l-aħħar żvilupp importanti fejn wieħed partikolari iddiskrivih bħala rebħa ambjentali. Rebħa kbira ambjentali u iktar għal-nies tal-Gżira. N-nies tal-Gżira b'nostalġija ħadu pjaċir ħafna. Sorprendejt ruħi l-irnexxielna naħdu għalura Manuel Island. Di xi ħaġa li n-nies tal-Gżira ilha tistenna. Nistenna li daw affarijiet li jieħdu l-żmien tul ta' snin. Żgur li ħadd pjaċir, ħadd pjaċir għax Robert ħadem li se jkollna Manuel Island tagħna lura. Maħbar sabiħa ħafna għal-Gżirjani u għal-poplu kollu mal-iktar għal-Gżirjani li dejjem għexna hawnhekk u tfulitna dejjem minni hemm fuq nilabu. Kif ġej aħjar u għax ħajkun jerġa' tagħnu. Ħadd pjaċir ħafna hu. Hekk xejn se jgħadu n-nies, speċjalment it-tfal.